Il-Prim Ministru jemmen li l-Gvern Malti għandu jibqa' jkollu kontroll fl-Air Malta, għalkemm it-triq il quddiem għall-linja nazzjonali tal-ajru hi li din ikollha wkoll sieħeb strateġiku. Joseph Muscat iddikjara dan meta kienet jiġi intervistat fil-programm Reporter. Qed ngħid irridu l-ewwel nifhmu l-Air Malta xi trid issir. L-Air Malta x'għandha tkun bħala linja tal-ajru. Jien ngħid li l-Air Malta hija kruċjali għall-industrija tagħna turistika, hija kruċjali għall-konnettività, bil-fors li l-Gvern għandu jżomm il-kontroll tal-Air Malta. Il-Prim Ministru fakkar li gvern preċedenti ma ħax id-deċiżjonijiet meħtieġa u huwa dan il-gvern li jrid jieħu d-deċiżjonijiet biex isalva l-kumpanija. Dwar l-American University of Malta, il-Prim Ministru qal li rċieva ħafna proposti dwar siti alternattivi u f'dan l-istadju meskluda xejn. Madankollu sostna li jeħtieġ li jkun hemm flessibilità mhux biss min-naħa tal-Gvern iżda wkoll min-naħa ta' min qed jopponi. Min-naħa l-oħra li l-proġett isir fin-nofsinhar ta' Malta hija xi ħaġa li reġa' saħaq dwarha. Qegħdin nitkellmu dwar proġett li permezz tiegħu nistgħu nżidu l-ekonomija tal-pajjiż mod sostenibbli b'1% tal-GDP, 70 miljun li jkunu qegħdin jiġu pumpjati. Id-differenza bejn iż-żewġ gvernijiet taf x'inhi, il-gvern ta' qabel ħa 89 miljun minn flus il-poplu ma qadx jikkonsulta qabad għamel pjazza waħda mill-ftit pjazzi li hemm il-belt tagħmilha parlament illi ħadd ma ried. Aħna minflok ħankun qegħdin nġibu flus mill-privat u nitfgħu 7 miljun fis-sena fil-bwiet tal-familji Maltin Wawċin, speċjalment dawk tas-Sawt. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-iskandlu Tawdex u kif il-każ fejn ir-raġel tal-eks Ministru Tawdex tressa il-qorti huwa wieħed bla preċedent. Kienet l-ewwel darba f'dan il-pajjiż li xi ħadd li għandu x'jaqsam mal-politika l-affarijiet ma kinux ta' qabel l-elezzjonijiet u ta' qabel il-kampanji, ma l-affarijiet seħħew u n-nies tressqu issa l-ġustizzja biex ikunu ġudiċati mill-ġustizzja. Fl-intervista l-Prim Ministru reġa' rikonoxxa l-isfida tat-traffiku u trasport. Tkellem dwar kif is-soluzzjoni mhix faċli u wieħed irid iħares lejn għażliet differenti. Mistoqsi dwar il-qasam tas-saħħa l-Prim Ministru fakkar kif qed jonqsu bil-kbir il-mediċini out of stock u ċertu waiting lists naqsu drastikament. Issa li dawn il-problemi ġew indirizzati qed tiġi indirizzata l-problema ta' spazju, xi ħaġa li ilha teżisti minn meta nbena l-isptar Mater Dei. Fost is-soluzzjonijiet hemm ukoll il-ftuħ mill-ġdid tal-isptar San Luqa, illi għalih ħarġet sejħa għall-interess.